Jeremy Harbinson għamel xogħlu, hekk iddikjara Debono l-Avukat tal-Kap Nazzjonalista Bernard Grech f'kitba fuq Facebook. Harbinson kien tqabbad mill-Maġistrat Gabriella Vella biex bħala espert ewlieni jikkordina x-xogħol kollu fuq l-inkjesta dwar l-isptarijiet li switt lill-pajjiż iżjed minn ħdax-il miljun euro. Minn barra hekk l-inkjesta damet għaddejja mal-5 snin u rapport ġie ppubblikat mill-Maġistrat Vella fil-bidu tal-kampanja elettorali f'Ġunju tas-sena li għaddiet. Fuq il-bażi tax-xogħol ta' Harbinson tresqu fil-qorti numru ta' persuni fosthom l-eks-Prim Ministru Joseph Muscat li qed jiffaċċjaw sensiela ta' akkużi mill-aktar serji. Madankollu meta fl-aħħar xhur bdew il-proċeduri kif inhi l-prassi bdew jissejħu l-esperti biex iwieġbu l-mistoqsijiet dwar xogħolhom inkluż mill-avukati difensuri, l-espert Irlandiż Harbinson sparixxa. U njora sensiela ta' ordnijiet tal-imħallef Edwina Grima u tal-Maġistrat Rachel Montebello biex jiġu Malta u jixhed fl-awla tal-qorti kif mistenni. Naqas ukoll jimxi ma' ordnijiet oħrajn li ngħata biex jixhed minn pajjiżu permezz tal-video conferencing. Wara tħallas 11 miljun euro, Harbinson kien qal taħt ġurament li l-inkjesta ma sarix biex jitresqu n-nies fil-qorti u żied li biex l-esperti barranin jiġdu fil-qorti jridu jingħataw ħlasijiet ġodda minn barra l-miljuni li diġà ngħataw. Fi waqt li ġie kkundannat bosta drabi għan nuqqas ta' osservanza tiegħu mal-ordnijiet tal-qorti, din il-ġimgħa stess il-Maġistrat Rachel Montebello kellha torna l-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali biex jagħmel l-arranġamenti ħalli Harbinson ikun sforzat imur f'qorti fir-Renju Unit u jixhed bil-video conferencing mal-Qorti Maltija. Minkejja dan kollu iżda l-Avukat Debono li spiss ikun mistieden fuq l-istazzjon televiżiv nazzjonalista biex bl-aktar mod dispreċċattiv jattakka kull ma jagħmel il-Gvern Laburista, sejjaħ lil Harbinson bħala pedina oħra fost ħafna provi. L-ironija hi li meta Harbinson kellu dmir jidher fil-qorti u jressaq dawn il-ħafna provi li kiteb dwarhom Debono, għażel li minflok jibgħat nota lill-qorti permezz tal-avukat tiegħu Peter Fenech fejn iddikjara li minn issa l qudiem se jitkellem aktar dwar l-inkjesta. Ġab l-iskuża li jsar tira u neħħa liċenzja ta' accountant forensiku. Saħansitra żeffem fin-nofs il-Martu qal li din marida serjament, iżda baqa' qatt ma ppreżenta ċertifikati mediċi biex jikkonferma dan. L-Avukat ta' Bernard Grech iżda din il-ġimgħa mar jiġri fuq Facebook biex jgħid li Harbinson għamel xogħlu. Fl-aħħar jiem ukoll ħarġet l-ipokrazija ta' Dr. Debono li waqt li attakka l-programm ta' ċittadinanza b'investiment u jaħdem mad-ditta legali tal-eks-President Nazzjonalista Fenech Advocates li hija aġenta tal-istess programm. Meta taħt kummenti ieħor tiegħu fuq Facebook kontra dan il-programm, l-Avukat Annomalija kitbitlu li intom qlajtu lira minnha wkoll, Dr. Debono kien pronti wieġeb iva, x'tippretendi ma nużawiex?